Kontat li kellek oħtok li twildet b'xi komplikazzjonijiet. Yes. Given li l-mami kienet tuża fit-tqala, ovvjament inti titħalli l-tarbija biex tikkura minn mis-sickness li jitwildu bija. Jien kont ninżel ħafna l-isptar. Tista' spjega s-sickness x'inhi għal minn mhux familjari? Mela basically minn ikun jieħu drogi, kellhom eżempju jien naf għamlet jumejn tieħu l-crack u l-għada m'għandix biex tixxi l-crack. L-għada kienet tixxiverja ħafna u ġieħ fl-għada, tibki like anka it-toilet tagħha ma kien differenti like kollox. ħafna uġieħ, ħafna panik, ħafna ġen, titniżela tiġri għal metadon, il-metadon ma kienx tfejjaqa biżejjed, metadon hija l-mistura li jieħdu drug addicts. Il-metadon ma kienx tkun biżejjed. Ovvjament jekk inti tqila u qed tieħu dawn l-affarijiet, x'inti twilet it-tarbija għandha bżonn tieħu l-metadon ukoll. So ikun hemm żmien sakemm it-tarbija titweled dan is-sickness jiġifieri l-adult ħass u ġieħ fl-għadam u ġieħ shivering u hekk, it-tfal jitwildu hekk ukoll. Ġifiri tarbija jkollha bżonn ukoll tieħu l-kura, oħti ħadet il-kura. Kemm damet oħtok għaddejja daw is-sintomi? 6 xhur. 6 xhur. Mela tlaqna?